Il-klinika legali tal-Università se tibda tajn lir-refuġjati f'pajjiżna b'servizzi b'xejn f'każ li jkollhom bżonn jew ma jkollhomx il-mezzi biex jieħdu pariri legali professjonali. Dan se jseħħ hekk kif ġie ffirmat ftehim bejn l-Università, l-Uffiċċju Malti tal-Kummissjoni Għolja għar-Refuġjati tal-Ġnus Magħquda u l-Klinika Legali tal-Università. Il-Professur David Zammit li joħsieb din il-Klinika Legali spjega kif dan il-ftehim se jkun qed jgħin aktar lill-istudenti fil-prattika tagħhom. Li nsiru nafu iktar dwar x'tip ta' problemi legali l-iktar qed jinħolqu. Ovvjament, aħna qed nitkellmu fuq l-UNHCR, ġifieri qed ngħidu problemi li iktar għandhom x'jaqsmu mar-liġi tar-rifuġjati. Però hemm anki ħafna problemi li jsorġu bejn il-liġi tar-rifuġjati u l-policies li bis-saħħa tagħha jiġu applikati. Il-Professur Zammit saħaq li b'dan il-ftehim l-istudenti għandhom opportunità jistudjaw deċiżjonijiet għaliex persuni ikunu ingħataw l-istatus ta' refuġjati f'pajjiżna. Min-naħa tiegħu ir-Rettur tal-Università ta' Malta, il-Professur Alfred J. Vella, għalli minn barra li se tingħata aktar esperjenza lill-istudenti, dan il-ftehim se jgħin ukoll lill-komunità in ġenerali. Aħna nużaw din il-possibilità illi nejnu dan is-saf ta' nis fil-bżonn. U fl-istess ħin qegħdin nużawhom anki biex jitalmu l-istudenti tagħna li qegħdin ifittxu eventwalment il-professjoni legali, hija mezz eċċellenti fejn l-Università mhux biss tgħallem u tagħmel ir-riċerka imma wkoll tgħin soċjalment lill-pajjiż.